Tuna lura l-ODZ, infurzaw mhux żufjettar, waqfu x-xogħlijiet waqt l-appell u irtiraw minnu fih l-abbozzi tal-liġijiet li qed jgħeddu l-futur ta' pajjiżna. Dawn kienu wħud mit-talbiet li waslu n-numru ta' NGOs waqt konferenza stampa li saret quddiem Kastilja fil-Belt Valletta, fejn preżentaw 4 proposti ewlenin li għandhom jiffurmaw il-bażi ta' riforma ġenwina u li indirizzaw 4 oqsma: l-appelli fil-pjanar, l-infurzar, istanzjonar fl-ODZ u l-klassifikazzjoni mill-ġdid ta' art bħala ODZ. Aħna bażikament ġejna hawnhekk għax qed nipproponu ċertu affarijiet minflok ir-riforma tal-ippjanar terribbli li propona l-Gvern, għana qed nipproponu affarijiet nistgħu nagħmlu sabiex ikollna riforma pożittiva, mhux riforma negattiva u kontra n-nies sewwa. U aħna l-iskop tagħna hawnhekk tlaqna minn punt sa tluq li dal-Gvern meta bidel ir-riforma tal-ippjanar l-ewwel darba fl-2015 da għamel minn kollox biex jidaħħal stat ta' illegalità sewwa ġol qasam tal-ippjanar. U aħna li blejqed nipproponu nixtiequ nġibu lura in-normalità fil-qasam tal-ippjanar. Din il-konferenza kienet indirizzata minn 4 kelliema. Patrick Kallejja fisem din l-Art Ħelwa qal li l-liġi tal-ippjanar f'Malta tippermetti l-eżekuzzjoni ta' deċiżjoni ta' awtorità anke meta dik id-deċiżjoni tkun qed tiġi appellata. U għalhekk il-kampanja Ġustizzja għall-Art titlob li x-xogħlijiet kollha awtorizzati minn permezz ta' żvilupp għandhom jiġu sospiżi waqt li jkun hemm appell pendenti quddiem it-Tribunal għar-reviżjoni tal-ambjent u l-ippjanar u l-qrati. Andrej Kallus fisem Moviment Graffiti saħaq li s-sistema tal-ippjanar f'Malta fallit fundamentalment fejn jidħol l-infurzar u dan wassal għal żvilupp illegali mifrux. L-infurzar f'dan is-settur huwa kważi kompletament assenti fejn l-illegalitajiet jiġu premjati. Għalhekk Ġustizzja għall-Art qed jipproponu li l-iżviluppi illegali jitneħħew fiżikament jew mill-awtorità tal-ippjanar stess jew minn min wetta l-illegalità bispejjeż tiegħu stess. F'kummenti lil Net News Andrej Kallus qal li fawwissu li għadda l-Gvern preżenta lista ta' xewqat li kellhom l-iżviluppaturi. Aħna f'Lulju li għadda meta rajna din il-lista ta' xewqat ta' l-iżviluppaturi li ippreżenta l-Gvern, ir-rabja kellha żewġ aspetti. Kienet ir-rabja li qed naraw li kienu ħajżarmaw is-salvagwardji kollha li għandna biex jagħtu dak kollu li jridu l-iżviluppaturi u jagħmlu li jridu huma mingħajr ebda kontroll ta' xejn. Dik kien parti mir-rabja li kien hemm. Il-parti imma l-oħra ta' da kollu kien da li jaħdilna snin twal nisħu li għandna bżonn riforma fl-ippjanar li tagħmel sens. Allura kienet opportunità mitlufa li minflok issa ħammorru f'direzzjoni għall-aħjar, konna ħammorru f'direzzjoni ħafna għall-ar. Ingram Bondin fisem Ramblers Association spjega li s-sistema tal-ippjanar f'pajjiżna qed trawwem mentalità ta' nibnu issa u nissanzjonaw aktar tard. Għalhekk qed jipproponu li s-sanzjonar ta' strutturi illegali fl-ODZ li nbnew wara l-2008 u li ma jistgħux jiġu approvati bħala emendi minuri għandu jiġi projbit. Benjamin Mifsuxi Kluna minn Flimkien għall-Ambjent Aħjar tkellem dwar il-klassifikazzjoni mill-ġdid ta' art bħal-ODZ. Hekk kif sostna li pajjiżna ma jistax jitlef iktar mill-ispazji miftuħa illi għandu. Fid-dawl ta' dan huma proponew biex iż-żoni kollha ta' valur agrikolu, naturali, soċjali u storiku li tneħħew mill-ODZ fl-2006 u li għadhom ma ġewx legalment kommessi għall-iżvilupp jiġu klassifikati mill-ġdid bħala ODZ. Il-kampanja Ġustizzja għall-Art ġiet mnedija b'reazzjoni għal preżentazzjoni mill-Gvern tal-Liġijiet 143 u 144 flimkien ma' 3 abbozzi ta' avviżi legali.